Għall-ewwel darba fl-istorja Malta se tilqa' fi ħdana laqgħa tal-Kunsill Governattiv tal-Bank Ċentrali Ewropew. Fit-22 ta' Ottubru l-Gvernaturi tal-Banek Ċentrali ta' 19 il-pajjiż taż-żona Ewro, flimkien ma' 6 membri tal-Bord Eżekuttiv, inkluż il-President tal-Bank Ċentrali Ewropew Mario Draghi, se jkunu f'pajjiżna għal din il-laqgħa li ssir kull 6 ġimgħat. Il-laqgħat tal-Kunsill Governattiv jittelgħu fi Frankfurt ħlief darba fis-sena. Din is-sena għal din il-laqgħa barra Frankfurt intgħażel pajjiżna. F'din il-laqgħa tkun evalwata s-sitwazzjoni ekonomika Ewropea u tkun diskussa l-politika monetarja meħtieġa biex is-sistema ekonomika tinżamm għaddejja b'ritmu tajjeb. Għajnejn ir-rivisti u l-entitajiet ekonomiċi u finanzjarji mistennija jkunu fuq pajjiżna, hekk kif fit-tmiem il-laqgħa il-President tal-Bank Ċentrali Ewropew Mario Draghi se jindirizza konferenza tal-aħbarijiet imxandra internazzjonalment. Il-Gvernatur tal-Bank Ċentrali ta' Malta, il-Professur Joseph Bonnici, sostna ma' News li f'din il-laqgħa u mistenni li fost l-oħrajn tkun diskussa r-rata tal-inflazzjoni hekk kif din qed tipprova tinżamm stabbli għal ftit inqas minn 2% fuq livell Ewropew. U għalhekk f'Marzu konna ħabbarna dan isejħulu l-Asset Purchase Program fejn l-ECB stess qed jixtri l-bonds tal-gvernijiet kollha b'mod skont il-proporzjon tagħhom biex jitfa' iktar likwidità fis-sistema u bekk jinkoraġġixxi iktar li jkun hemm investiment, ikun hemm tkabbir ekonomiku iktar, il-ritmu ekonomiku javanza l qoddim. Bonnici tenna li issa fuq livell Ewropew dan il-programm jidher li kellu impatt pjuttost pożittiv, għalkemm wieħed issa jrid jistenna u jevalwa eżattament. Hekk kif il-preparamenti għal dan l-avveniment mixjin ġmielhom, Bonnici tenna li jinsab gburi li din il-laqgħa se ssir propju f'pajjiżna. Però konfidenti li anki Malta se tidher bħala pajjiż li kapaċi torganizza dawn il-laqgħat u wkoll nippruvaw nuru daqsxejn xi ħaġa minn pajjiżna anki lil dawn in-nies kollha biex wieħed ukoll dejjem ipoġġi l-pajjiż tagħna iktar fiċ-ċentru tal-avvenimenti fl-Ewropa.